Kif tafu l-koll il-Gvern Malti nieda konsultazzjoni importanti ħafna dwar x'nistgħu nagħmlu biex inkunu ta' support lil ħutna li jkunu waslu lejn tmiem il-ħajja tagħhom. Hemm diversi għażliet qudiemna, waħda minnhom hija li dak li jkun ngħinuh biex joqtol lilu nnifsu b'idejh, dak li jgħidulu l-eutanasja assistita. Hemm ukoll imma l-għażla ta' kura paljattiva. Xi tfisser? Li aħna nkunu nistgħu nissapportjaw il dak li jkun lejn it-tmiem ta' ħajtu bil-kura kollha neċessarja, ix-xjenza qiegħda tiżviluppa kontinwament bis-sapport ma nitilquhx waħdu l dak li jkun, imma żgur li ma noqtlux jew ngħinuh joqtol lilu nnifsu. Hemm dawn iż-żewġ għażliet. Jiena nissuġġerilkom tesprimu l-fehma tagħkom u nkunu ċari ħafna. L-idea tiegħi hija li aħna nissapportjaw l-awtoritajiet tagħna Gvern Malti f'dak kollu qed jagħmel biex ikonna kura paljattiva eċċezzjonali li tkun tista' tkun eżempju sabiħ għal kulħadd. Imma nappellalkom biex ma naqbdux it-triq tal-mewt qabel iż-żmien jew li wieħed joqtol lilu nnifsu jew aħna ngħinuh joqtol lilu nnifsu jew noqtlu aħna.